Simon Grech u Rachel Montebello se nħattru imħalfejn waqt li Franco Agius u Ingrid Bianco saru maġistrati ġodda fuq il-Bank tal-Ġudikatura fost it-tlet nisa f'dawn il-ħatri ġodda. Simon Grech bekk saret l-ewwel awċija mħallef fl-istorja ta' pajjiżna. Stqarrja mill-President ta' Malta tenniet li l-proċess beda wara s-sejħa pubblika f'Awwissu li għadda mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Għall-kariga ta' mħallef ġew elevati 17 l-espressjoni ta' interess waqt li għall-maġistrati kien hemm 20 espressjoni. Sussegwentament il-Kumitat għal-ħatriet tal-Ġudikatura ressaq l-ismijiet ta' Charmaine Gallia, Simon Grech, Rachel Montebello u Gabriella Vella bħala l-aktar idonej għaż-żewġ postijiet ta' mħalfin. Dan filwaqt li ressaq l-ismijiet ta' Franco Agius, Ingrid Bianco, Patrick Valentino u Claudio Zammit bħala l-aktar idonej għaż-żewġ postijiet bħala maġistrati. Id-deċiżjoni finali kienet fidel President Miriam Spiteri De Bono. F'kumment fuq il-medja soċjali l-Prim Ministru Robert Abela għalli dawn il-ħatriet se jsaħħu s-sistema ġudizzjarja f'pajjiżna waqt li nnota kif intlaq livell importanti fejn tidħol l-ugwaljanza hekk kif tlieta mill-erba' magħżulin huma nisa, inkluża l-ewwel imħallef awċija. Il-Ministru għall-Ġustizzja min-naħa tiegħu għal kif dan it-tisjieħ tal-ġudikatura jinkludi maġistrat addizzjonali li mhux biss ikompli jikkonferma li pajjiżna llum għandu l-akbar korp ta' ġudikatura fl-istorja, iżda wkoll se jippermetti għal aktar effiċjenza fi qrati lokali.